Mbagħad ma sorprendejtx ruħi li l-persuna li qed jibbażaw kollox fuq jidher li ma ppreżentax l-ebda tip ta' prova avolija persuna li hija akkużata fil-qorti li iffabbrikat provi, li akkużat mod fals persuni fil-pulizija u kif qal jien mhux persuni li b'xi mod jew ieħor huma assoċjati mal-Partit Laburista, persuna li hija akkużata li serqet minn bank, li hija serqet li għamlet hija akkużata li għamlet rapporti folots, mhux ħanoqgħod nitkellem fuq dil-persuna. Jien għalija dan kollu jidher u jirrifletti fil-karattru tal-kap tal-oppożizzjoni. Fantaxjenza ta' persuna, issa il-famuża whistleblower Russa. Darba minn flok qed jużaw persuna sakranazz, qed jużaw persuna illi qiegħda quddiem il-qorti Alla biss jaf biss xweduha jekk hi tagħmel u tgħid gidbiet faħxin fuq il-Prim Ministru u l-familja tiegħu.